Fost il-ħafna kodba li għandna għażla biex naqraw, insibu wkoll ir-romanzi storiċi. Fil-fatt illum ħallaqakom ma' romanz storiku ta' José Gallia li jismu Meta nħaraq it-teatru. Huwa romanz li wassalna ftit il-bogħod fis-snin, fil-fatt wassalna fl-1800. Ħanqaralkom l-ewwel biċċa u mbagħad inħalli fidejkom biex tkomplu taqraw intom id-dar. Ħanibdilkom. Ix-xemx ta' Lulju kienet qed tiżreġ u tħabbar il-bidu ta' sajf Malti braba niexef oxħox u siġar jitkarbu għal qatra xita. Daqs nofsinhar u mang żiffa biex tifriska l-ftit weraq niexef u l-ħamrija mbaskta. La safar donnom ħadu raqda kmieni u l-ħemda fl-inħawi ta' dak ir-raba bejn ħalsafi u żurrieq kienet miksura mill-passi ta' żewġ żgħażagħ għaddejjin mit-triq kollha trab. Isħanaw ix-xemx tikwi xejn ma telfithom mid-diskursat ta' bejniethom b'qalbhom tħabbat għal futur sabiħ u għajnejhom kollha ħolm li jista' jirbaħ id-dinja. Julian Gauci, Costanz Mangione, dawn kienu għadhom kemm ġejjin mill-aħħar eżami tal-università, l-aħħar pass qabel jaqbdu triqithom għall professjoni li għażlu. Dak kien jalaq snin ta' taħbil il-moħħ, studju, sagrifiċċju u għarbiel li għaddew minnhom l-eżaminaturi tagħhom tul is-7 snin li qattaw bħala studenti. Ħfief fil-passi tagħhom, ħerqana fid-diskors, għaż-żewġ ġuventur bdiet ħajja ġdida. Saru rġiel monija bil-erf, kuntenti li l-ħidma tagħhom se tagħti frott xarejn oħra meta jiggradwaw imdawrin bil-familji tagħhom. Iż-żewġ żgħażagħ kienu ilhom ħbieb minn tfulithom mill-iskola primarja fir-raħal taż-Żurrieq. It-tnejn ġejjin minn familji sew u ta' rispett. Julian Gauci kien it-tifel tas-Sur Pawl l-Ispiżjar, filwaqt li Costanz kien iben is-Surġent Mangione li kien miġjub u stmat bil-bosta f'dawk l-inħawi. Iż-żewġ familji kienu jinġiebu tista' tgħid li żgħażagħ trabbew f'għoża kbira minn dejjem fittxew il-kumpanija ta' xulxin. Għaddew bosta ħsibijiet u xewqat bejniethom dwar dmirijiet ġodda qed jistennewhom. Julian, l-aktar imħeġġeġ minnhom it-tnejn, kien qed iħamba u jitkellem kollu mqanqal, jagħti bidejh, ifaqqa xi daħka kultant u kien daħal għal avukat. Costanz mixi ħdejh jisimgħu bajnejh ileqqu, jaraw il-ħidma kollha li għaddew minnha u kien studja il-mediċina. Kultant jagħti brasu biex juri li kien jaqbel mal-ħabib tiegħu, daqqiet jinfilsa kelmtejn biex jesprimi xi ħsieb tiegħu, imma medjin hekk kif kienu fid-diskursata bil-kemm semgħu nofsinhar idoq. Kienu għoddhom waslu ż-Żurrieq ħdej iċ-ċimiterju f'tarf ir-raħal. Hekk kif ħallew it-triq ta' ħalsafi u se jaqbdu t-triq li tagħti għaż-Żurrieq, semgħu twerżieq u għajjat ta' nies u ħoss ta' żiemel jiġri ġej lejhom. L-istorbju kien ġej min-naħa tal-mitna tar-rieħ fil-bidu tat-triq li mill-inħawi tagħti għal ħalfar. Inħasdu u daru jħarsu lejn it-triq tal-mitħna. Raw żiemel sfrattat ġej jiġri maħrub lejhom b'mara rikba fuqu. Il-mara kienet f'periklu kbir, iż-żerz qed minn fuq is-sarġ u rikba la ġenba kif kienet sieqa għodda nħallet mill-istaffa imqabda kif setet barridni. Iż-żiemel kien qed jollija ma' kull qabża. Il-kappell maqful b'qafla taħt gedduma der jixxejjer warajha b'xara jsir mar-rieħ u ħarsitha imwerwra tistenna minn ħin għal ieħor li tintrema minn fuq din il-bima. Bdiet twerżaq u tgħajjat għall-għajnuna. X'ġara sewwa sew kif daqqa waħda minn Julian u Costanz insibu ruħna ma' din il-mara mwerwra li ħataq minn fuq iż-żiemel. Min jid il-mara sewwa sew x'ħajġri f'din l-istorja? Jiena ħankompli naqra l-kurzità qed telibni. Issa ħanħalli f'idejkom ukoll, narakom darb'oħra. Ninsellmilkom.